L-Aġenzija Servizz.gov nediet verżjoni ġdida tal-portal tagħha Servizz.gov.mt bodot diġitali innovattivi nfassla biex jagħmlu l-aċċess għas servizzi pubbliċi iktar sempliċi, personalizzat u relevanti għal bżonnijiet taċ-ċittadini. Is-sit li matul is-sena l-oħra rreġistra aktar minn 738,000 utent u ġenera aktar minn 2 miljun page view issa joffri numru ta' funzjonalitajiet ġodda li jkomplu jsaħħu l-esperjenza tal-utent. Fil-fatt dan il-portal għamilna l-pass il-qoddim ukoll tal-Benefits Finder u vera fejn nistgħu wkoll niffiltraw l-informazzjoni bil-grants u bl-iskemi li jipprovdi il-Gvern. Bħalissa xorta din l-istjati fil-portal, però issa differenti. Issa tkun tista' inti skont l-avveniment tal-ħajja tiegħek u skont minn xi xaddietek il-ħin, issib l-iskemi li għandek bżonn. Il-kap eżekuttiv ta' Servizz.gov Massimo Vella kompla jgħid li l-pjazza professjonali u individwali fuq taxxa u l-ġbir ta' karti tal-identità kif ukoll chatbot li joffri assistenza immedjata. Dan il-portal ħanamlu dak il-pass importanti li l-sit il-portal ħajdur iktar maċ-ċittadin. Ħajdur maċ-ċittadin fis-sens ta' servizzi, ġifieri mhux jidħol iċ-ċittadin fittex is-servizzi, iżda il-portal ħaddih is-servizzi u jdur ukoll mal-avvenimenti tal-ħajja. Il-kap ta' Servizz Pubbliku Tony Sultana qal li dan l-investiment ikompli jsaħħaħ il-kwalità tas servizzi liċ-ċittadini u wkoll pass ieħor fil-vjaġġ ta' trasformazzjoni diġitali li qed jagħmel is-servizz pubbliku kif rikonoxxut għal is-Sur Sultana mill-Kummissjoni Ewropea li għal darb'oħra poġġiet lil Malta fl-ewwel post fl-Ewropa fis-servizzi governattivi online. Is-servizzi kollha fuq il-portal Servizz.gov.mt huma disponibbli kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż.